Bħalissa fiċ-ċentru għall-Kreattività fil-Kavallier ta' San Ġagbu fil-Belt qed issir wirja imsejħa Proġett Ggantija 2013 li tinkludi xogħol ta' arti viżiva mill-artist żagħżugħ Ħawċi Viktor Agius. Flimkien miegħu hemm ukoll Mariella Kassar Kordina, kompożitur, il-kittieb Emanuel Mifsud u Vince Briffa li huwa l-kuratur. Il-wirja li fiha wkoll ritratti dwar performance li saret fit-tempi storiċi tal-Ġgantija f'Ġunju tas-sena li għaddiet kif ukoll mużika, letteratura u anki filmati. Tal-istazzjon żar din il-wirja u tkellem mal-artist Viktor Agius li spjega l-iskop ta' din il-wirja. L-iskop tiegħu huwa li nużaw is-sit tal-patrimonju tal-UNESCO tas-sit tat-tempi tal-Ġgantija tax-Xaraf Għawdex biex b'dan il-patrimonju aħna li serva punt ta' tluq għalina tlaqna fuq vjaġġ ta' riċerka u xogħol fl-arti tagħna u dialogajna miegħu permezz ta' arti kontemporanja, kompożizzjoni ta' mużika u anke letteratura. Huwa jispjega wkoll kif inqasma din il-wirja fid-diversi swani tal-Kavallier ta' San Ġagbu. Għandek l-ewwel sala hemm xi skulturi fiha, però fit-tieni sala għandna video li jiddokumenta documentation ta' ġara fit-tempi tal-Ġgantija propju fil-21 ta' Ġunju tas-sena 2013. Imbagħad is-swali l-oħrajn fihom iktar żvilupp dik li hija arti, kemm skultura u anke xogħol ta' pittura. U f'din is-sala qegħdin propju fiha, is-sala l-kbira għandi skulturi magħmulin minn tafal Ħawċi li mhuwiex tafal imsajjar f'dik li hija terrakotta ma ħallejtu litteralment tafal selvaġġ kif aġintu poġġejtu u dawn l-iskop tagħhom ma kienx li nirriproduċi ġebla jew blata, imma li nuża l-metafora tal-kobor tat-tempji. Viktor Agius spjega wkoll it-tema marbuta ma' din il-wirja. Tema rikorrenti it-tema tal-art għaliex jiena nemmen ħafna f'dik li hija riċerka dwar l-art, il-ħamrija, nara anke valur kważi sagru fihom li jorbot ukoll mal-atmosfera tat-tempji ta' Malta. Il-wirja Ġgantija 2013 se tibqa' miftuħa sal-24 ta' Awwissu u dħul huwa bla ħlas. Matul il-ġimgħa id-dħul huwa bejn id-9 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u s-Sibt u l-Ħadd bejn l-10 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar.